Pajjiżna suppost li ilu li għandu sptar speċjalizzat biex ikkura l-kanċer sa minn Lulju tal-2007. Dan kien wedu l-Prim Ministru Lorenz Gonzi nnifsu wara ftehim ma' Skanska, il-kumpanija li bniet l-isptar Mater Dei. Kif tixed stqarrija li għamel fil-Parlament Lorenz Gonzi datata 8 ta' Novembru 2004. Dakinhar il-Prim Ministru kien wiegħed il flimkien mal-Mater Dei kellhom jinbnew ukoll sensiela ta' dipartimenti oħra fosthom sptar tal-kanċer. Dawn id-dipartimenti kollha flimkien kellhom jiswew 15 miljun euro u kellhom ikunu kollha lesti sal-ewwel ta' Lulju 2007. L-erba' filgħodu iżda l-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar stiden lill-midja biex imorru jaraw ix-xogħol li qed isir bħalissa fuq l-isptar tal-kanċer 5 snin sħaħ wara li suppost dan l-isptar tlesta. Minflok sptar tal-kanċer sal-lum għad hemm sit ta' kostruzzjoni. Il-Ministru Joe Cassar qal li sa issa inbnew il-bunkers fejn ser tkun qed tingħata terapija, iżda ammetta li għad fadal jinbnew l-erba' sulari kollha tal-isptar propju. Issa Warajja huwa il-post dan huwa l-aħħar solari il-basement u fuq ħajsiru 4 solari. U s'issa x'qed naraw li fil warajna. Ovvjament dak li qed tara. Joe Cassar ma kienx kapaċi jgħid kemm kienet l-ispiża sa issa fuq dan l-isptar. Bħala ġifieri ammont li ntnefaq s'issa minn ħadd Gvern Malti. L-amment ma nkunx naf tistaqsu the technical people the actual amounts. Joe Cassar qal biss li l-ispiża finali fuq l-isptar ser tkun ta' 60 miljun euro. L-ewwel stima li tal-istess Ministru fl-2008 kienet sa' 24 miljun euro.